jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Il-ħadd se tkun ġurnata importanti bħala parti mill-kampanja elettorali tal-Partit Laburista bit-tema is-saħħa lil Maltin għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsill Lokali. Dan hekk kif sa minn filgħodu jibdew numru ta' attivitajiet l-ewwel b'Masreli fil-Venda ta' Ħażabbar. Dwar dan tkellimna aktar mas-Segretarju Organizzattiv tal-Partit Laburista William Lewis. Il-ħadd filgħodu ħajkonna attività ftit differenti mill rajna matul il-ġimgħa minħabba li dejn ħatkun forma ta' Masreli, ġifieri hemmhekk ħajkonna ftit atmosfera, ħajkonna il-Clint Bajjada li ħajkun qed idoqqilna diski qabel jasal il-Prim Ministru biex imbagħad ovvjament jasal il-messaġġ mingħand il-Prim Ministru Robert Abela biex inkomplu din il-kampanja elettorali li twassalna għat-8 ta' Ġunju. Ftit wara l-attenzjoni iddur mill-ewwel fuq iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun hekk kif se ssir maratona ġbir ta' fondi. Dwar dan tkellimna mad-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef. Maratona li tiftaħ fl-ofsinhar sa 11 ta' filgħaxija u għalhekk nistiednu l-familji Maltin Wawċin iridu jnaqdu proprju magħna hawnhekk fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u l-dawk kollha li jistgħu jikkontribwixxu u jgħinu b'risq il-ħidma li għaddej biha il-Partit Laburista sabiex nassiguraw li nġibu l-aqwa riżultat possibbli propju fit-8 ta' Ġunju.